Bil-marċi brijużi tal-banda u ċabċib tal-folla miġbura u d-dimit suntir ħarġet l-istatwa ta' Kristu Xoxt f'Bormla. Mexxin wara l-istatwa spikkat il-prezenza ta' tfal, ġennituri, żgħażagħ u anzjani, il-kol jistennew bih ġarhom għall-ġirja tradizzjonali bl-istatwa ta' Kristu Xoxt. B'kollox din is-sena kien hemm madwar 10 ġirjiet. Bejn ġirja oħra sraqna kumment ta' refija li kienu qegħdin jirkupraw in-nifs. Tiġi hawn hekk terfgħu. Kutte ħirġirja, ġifiri, importanti tkun għab saħtaku. Le, dirra badar bissa. Gider li din is-sena l-sfida tar-refja kienet akbar għal ix-naqsu l-irġiel lesti li jidru t-tlajja bl-istatwa fuq spallitom. Jekk tkun ftit nies m'għandek ċans titlabija. Jekk nkunu tminja fuq wara ħjar. Illum it-telgħu għandna ħamsa jiebes ħafna. Jgħaddi kemm jgħaddi żmien dan huwa appuntament annwali lil Bormliżi ma jitilfux. Ajjena bħala Bormliż, kull sena niġi għandna l-festa ta' Kristu l-Xoxt aħna wkoll allura bħal ħadd ieħor kull min għandu l-festa tal-Xoxt. Kważi kull ħadd imur fil-lokal tiegħu biex jiċċelebra din il-festa. Tradizzjoni hu, Bormliżi aħna t-tnejn imma ma ta' barra l-pajjiż. Imma niġu għax nintaqgħu ma' minu tamparna. U tiskanta nkunu nnumaraw snin kbar. U nagħtu pjaċir nintaqgħu ma' xulxin. Iżda l-proċissjoni f'Bormla mhux minn dejjem kienet toħroġ fid-disa ta' filgħodu. Tant jitbidlu n-nies u żminijiet illi l-irxoxt qabel kien joħroġ fl-erba ta' filgħodu. U bgħad dejjem fis-sitta issa spiċċajna fid-disa. Għax illum tifhem in-nies m'għandhomx bħal qabel tqum kmieni u hekk. Sieħbi kien joħroġ kmieni u hekk. Fl-10 jidħol, imma fl-10 modu birgu biex naraw tal-birgu. Tal-birgu kien joħroġ fl-10. Il-kult tal-rixoxt f'pajjiżna kien ingħata spinta l-quddiem mal-wasla tal-kavalliri fl-1530. Meta mqabla mal-imoddi, il-proċissjoni ta' Kristu Xoxt għadha waħda b'saħħitha. Fil-fatt 23 proċissjoni li jsiru madwar pajjiżna il-koll jiġbru folla sabiħa.